Kienet laqa interessanti ħafna biex ngħatajna bħala sħab soċjali spjegazzjoni kemm bħala gvern kif ukoll bħala tmexxija tal-Malta fil-fatt kien barra l-Prim-Ministru kien hemm żewġ ministri, segretarju parlamentari u tmexxija kollha tal-Malta flimkien ma' diversi inġiniera biex apparti li l-gvern tal-viżjoni tiegħu għall-enerġija u dwar it-tibdil fil-klima min-naħa tal-Malta tagħtu ukoll il-xġara f'dawn l-aħħar snin fl-infurzar u tkabbir tal-distribuzzjoni tal-enerġija, il-substations ġodda, il-distribution centers li saru, t-tibdil tal-wires li qed isir, kif ukoll il-pjanijiet li għandha l-Malta biex tkompli ssaħħaħ il-grid tal-elettriku. Kellna preżentazzjoni wkoll min-naħa ta' professur dwar it-tibdil fil-klima li qed iseħħ. Fil-fatt, waħda mill-punti li għajjem tienu dwar il-United Nations Segretarju Ġenerali għal li issa għaddejna mill-global warming għal global boiling u tkellimna l-impatt li kien hemm u x'affarijiet qed isiru biex fil-fatt kien bħala sħab soċjali flimkien mal-gvern binna dwar accelerazzjoni ta' fondi tal-gvern biex iħaffef iżjed ikompli ikabbar il-netwerk u jisaxħu iżjed minħabba d-domanda li kien hemm, tajna spjega għax qed jiġri minħabba tibdil fil-klima iż-żieda fit-temperatura u mbagħad bħala sħab soċjali bdejna kulħadd beda jara il-punt di vista tiegħu f'xi ħaġa li kien hemm konverġenza sieħa kien hemm li l-isħab soċjali kollha rringrazzjaw lil ħaddiema tal-Malta dwar l-isforz enormi li qed isir kemm li sar fil-passat kif qed isir issa f'dan il-mument biex jagħtu d-dawl lil kulħadd u jkomplu jsaħħu d-distribuzzjoni. Iddiskutejna dwar il-tibdil fil-klima u dwar kif qed jinbidlu l-affarijiet li dak li qabel ma kienx possibbli issa isir fil-fatt da Lulju ħareġ li huwa l-iktar xahar sħun li hemm. U wkoll rajna l-isforzi li qed isiru kemm bħala sħab soċjali u issa naraw il-quddiem ġif bħala gvern u sħab soċjali flimkien fid-dialogu soċjali u konsultazzjoni naraw kif nilqgħu għal da li issa jew għas-sajf li ġej jew għas-sajf ta' wara kemm miżuri issa immedjati kif ukoll il-pjanijiet fit-tul biex insaħħu d-distribuzzjoni u biex dak li ġara ma jerġax isir. Però għandna commitment qawwi min-naħa tal-gvern li ħajkompli jinvesti fid-distribuzzjoni, fil-ġenerazzjoni u fis-settur tal-enerġija kollha, mhux biss dak tad-dawl, għax inti għandek il-problema tas-sħana, il-problema tal-baħar, l-affarijiet kollha li tiseħħu. U l-Prim Ministru semma wkoll it-twaqqif tal-awtorità kontra t-tibdil fil-klima. Intom bħala Union, kif taraw din? Naraw pass pożittiv ħafna, it-tibdil tal-klima qiegħed magħna u rridu nkomplu mhux nitkellmu biss, imma anki individwalment u bħala soċjetà nibdew li naraw li t-tibdil kif l-impatt li ħajkun hemm u kif nistgħu nimmitigaw dak it-tibdil li qed isir dak l-impatt li jkun hemm. Fil-fatt bħala ġeograzzjoni aħna tkellimna wkoll apparti it-tibdil fil-klima, tkellimna wkoll dwar l-ESGs u tkellimna wkoll dwar is-Social Development Goals li daw għandhom ikunu inkorporati għax kollha aħna committed bħala Malta biex nilħu daw il-diversi goals u diversi targets kemm soċjali, kemm sostenibbli, kif ukoll ekonomiċi biex ikollna soċjetà aħjar minn dik li għandna. Kienet laqgħa pożittiva ħafna li bdejna naraw l-aspetti kollha kemm min iħaddem kemm is-soċjetà ċivili kif ukoll ir-rappreżentanti tal-ħaddiema biex naraw li dak li sar ma jerġax isir. Issa l-investiment li jrid isir, però kulħadd irid ikun sinkronizzat, kulħadd irid ikun vuċi waħda, linja waħda biex kulħadd jiġbed il-biċċa tiegħu. Iddiskutejna wkoll il-kumpens li għandha jingħata u tkellimna dwar li għandu jkun kumpens li jittargetja dawk in-nies li tilfu mhux ikun across the board u li għadet tilħadem il-formula tiegħu biex jaraw l-impatt li kien hemm, però kien hemm konverġenza sħiħa bejn il-gvern u l-isħab soċjali li għandu jingħata kumpens lil min bata jew kellu xi telfin ta' prodotti jew ħsarat fl-appliances tiegħu. Grazzi ħafna.